Id-diskussjonijiet mal-Union tal-għalliem mal-MUT dwar il-ftehim settorjali il-ġdid għall-edukaturi għadhom għaddejn huma produttivi. Ikkonferma dan il-Prim Ministru Robert Abela meta kien qed iwieġeb għal mistoqsijiet tal-ġurnalisti il-ħamis filgħodu fil-Junior College. Il-Prim Ministru qal ukoll li jinsab fiduċjuż li fil-jiem li ġejjin se jkun hemm ftehim li bih l-edukaturi se jirċievu dak li ħaqhom inkluż l-arretrati. Kienu diskussjonijiet produttivi li telqu mill-punt ta' tluq illi fuq il-mejda tal-proposti tpoġġew l-iktar set ta' proposti b'saħħtu illi qatt ingħataw għalliema f'kwalunkwe ftehim kollettiv illi qatt kellhom qabel. Ġifieri qed nitkellmu hawnhekk dwar żidiet bla preċedent, dwar żidiet illi qatt ma tpoġġew fuq il-mejda tan-negozjati kollettivi li waslu għall-eventwali firmar ta' ftehim kollettiv. Dr. Abela tenna li hu jinsab sodisfatt li hemm diskussjonijiet kordjali li għaddejn u hemm rispett reċiproku min-naħa tal-Union. Meta mistoqsi dwar il-bidu għal proċeduri b'rabta mal-inkjesta tal-Vitals tal-Maġistrat Gabriel Lavella il-ġimgħa d-dieħla, il-Prim Ministru Robert Abela sostna dwar ir-responsabilità. Nappella r-responsabilità b'mod ġenerali, jiġifieri li ħadd ma jaqal xi forma ta' provokazzjoni illi tinżamm kalma assoluta minn kulħadd u li dak li sawwar il dan il-pajjiż f'dawn l-aħħar snin, jiġifieri l-ispirtu taqda nazzjonali, ma nissugrawx li nitilfuh f'minuta għaliex ir-reperkussjonijiet ma jkunux sbieħ. U għalhekk li nagħmel dan l-appell għal kulħadd illi fl-aħħar mill-aħħar hemm proċess ġudizzjarju issa illi jrid jitħalla jieħu il-kors tiegħu u dak il-kors għandu jiġi rispettat ukoll. Dan itqal fid-dawl li aktar kmieni din il-ġimgħa il-Prim Ministru Robert Abela saħaq mal-medja li hu infurmat tajjeb li l-Partit Nazzjonalista qed jipprepara nassa li miħelwa xejn għal nhar it-tlieta li ġej.